Jikkonferma dak li it-tobba l-akademiċi u numru ta' esponenti ilhom jgħidu l-ġimgħat. Robert Abela ammetta li l-kliem li hemm preżentament fl-emenda li se tkun qed iddaħħal l-abort f'pajjiżna ma kienx b'kombinazzjoni, anzi kien hemm il-ħsieb warajh li jkun kif ġie preżentat. Ma żilniex il-kliem li daħħalna fil-liġi b'kombinazzjoni jew bla doċ. Dan id-diskors waslu meta l-ħadd filgħodu kien qed jindirizza l-folla laburista fis-City Theatre fil-Belt Valletta. Abela insisti li l-emenda dwar l-abort se tibqa' għaddejja. Fid-diskors li wassal Abela ma mill-ebda referenza għal mediċini out of stock, l-ebda referenza għas sitwazzjoni disastruża fl-isptarijiet. F'diskors mimli attakki partiġjani il-Prim Ministru Robert Abela ma tal-ebda indikazzjoni kif se jkun jagħti solvi l-problema tan-nuqqas ta' mediċini, in-nuqqas ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa u kif ukoll kif se jkun jagħt jara li żgħażagħ Maltin jibqgħu f'Malta. Dwar din tal-aħħar kien hemm referenza għaliha tul din il-ġimgħa il-President ta' Malta George Vella fejn qal li jeħtieġ li ssir ħidma biex iż-żgħażagħ Maltin jibqgħu Malta u jiżviluppaw it-talenti tagħhom f'pajjiżna. Fid-diskors li wassal Robert Abela qal li importah minn dawk li qed ibatu fis-silenzju, iżda fl-istess waqt ma lissel l-ebda kelma dwar l-għoli tal-ħajja u kif kważi 90,000 persuna jinsabu f'riskju ta' faqar.